Raġel ġie kundannat 6 snin ħabs wara li nstab ħati li fl-2022 kellu relazzjoni sesswali ma' tifla ta' 14-il sena li ġibet filmat tal-att li wettaq magħha u li xerdu ma' sħabu. Ir-raġel kien sab xogħol ta' kok ma' missier il-vittma. Il-każ ġie żvelat minħabba li l-akkużat beda juri li sħabu tax-xogħol filmat tiegħu f'relazzjoni intima mal-vittma u spiċċabat il-filmat lil ħabib ta' missier il-vittma u dan qallu bih u minn hemm missier il-vittma rrapporta l-każ lill-pulizija. Fil-qorti r-riżultat tifla kienet għaddejja minn xi problemi, fosthom għax qalet li kienet ġiet stuprata minn huwa minnhom differenti u għax huma kienet abbandonata meta kellha sena. Fil-fatija kienet tiftaħ qalba mal-akkużat. Il-pulizija xed fil-qorti li r-raġel kien ammetta li kellu relazzjoni magħha, iżda kien qalli minna li ħlija adulta minkejja li kien jidher f'xi ritratti ta' festini tal-snin it-tifla. Kien ġieli raħab l-uniformi tal-skola u hi kienet tiftaħ qalba miegħu fuq il-problemi ta' tfulija. Meta qiset kollox il-qorti sabitu ħati u flimkien ma' 6 snin ħabs poġġietu taħt ordni ta' trażżin għal 3 snin u tniżel fir-reġistru tal-pedofli u ġordnat ukoll iħallas €2800 fi spejjeż tal-qorti.